Il-Partit Nazzjonalista talab lill kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika sabiex investiga n-nomina ta' Aron Farrugia biex ikun ambaxxatur ta' Malta għall-Organizzazzjoni Marittima Internazzjonali. Bil-Kummissarju Joseph Azzopardi wieġeb b'mod immedjat għal din it-talba. Fil-fatt il-Kummissarju tal-Standards esprima dispjaċir għal fatt li l-Gvern ma għamel ebda tibdil tanġibli fil-prassi u regoli marbuta mal-ħatrit ta' deputati parlamentari f'karigi mal-Gvern u s-settur pubbliku u minħabba dan in-nuqqas tal-Gvern il-Kummissarju mhuwiex f'pożizzjoni li jwaqqaf dan l-abbuż milli jseħħ. Il-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern ta' Roberta Bela ġie jqum minn dak il qallu l-Kummissarju l-Standards fil-ħajja pubblika għaliex irid ikompli jagħmel ħatriet li huma fundamentalment ħżiena. Dan apparti li jrid ikompli abbuża minn fondi pubbliċi biex jagħti rigali ta' konsolazzjoni lil backbenchers tiegħu filwaqt li jibqa' dej bil-kultura fejn kulħadd jitħanżer minn fuq dar il-poplu Malti Wawċi.